Matul Novembru bħala rikonoxximent u apprezzament lejn il-klijenti li kontribwixxew, saret Open Day fil-kumpless ta' Da Vinci Health f'Birkirkara fejn kienu preżentati fondi lil Missio Malta wara inizjattiva li ħadet din il-kumpanija b'risq ħaddieħor. News tkellem ma' Robert Farrugia minn Missio Malta. Din l-lotja ħadd fisser ħafna x'ħankunu qed inkomplu fejn ħallejna l-isptar ta' Ebanda fl-Uganda fejn jonqsu żewġ proġetti u qed mill-proġetti huwa li nibnu sala tal-operazzjonijiet biex inkomplu nsarvaw tfal u nisa li jkunu qegħdin iweldu għax sissa hemm din nuqqas u jekk itaqqa l-emerġenza daw irridu jivvjaġġaw fit-tul u ħafna drabi jintilfu l-ħajjiet. Lan ta' dan l-avveniment kien li titqajjem kuxjenza dwar l-importanza tal-kura tas-saħħa preventiva u l-identifikazzjoni bikrija ta' mart li wieħed jista' jkollu bla ma jkun jaf. Bis-swit wirja ta' pitturi li tellet fl-istess kumpless għall-istess an tkellimna mal-kap eżekuttiv ta' Da Vinci Health Pier Vassallo. Bħala kumpanija aħna dejjem naħdmu għall-proxmu, dejjem, ġifieri naħdmu għall-pazjenti tagħna u għall-klijenti u anke għall-istaff tagħna. Imma aħna nħossu li għandna dik li ngħidula corporate social responsibility li aħna għandna nagħtu mhux biss min jiġi hawnhekk imma dawk in-nies li qatt ma ġew hawnhekk għax ma jistgħux jiġu u li għandhom ħafna bżonn. U din l-inizjattiva li bdiet ilha jien u l-mara tiegħi Kate ilna li bdejniha 2012, 2013 u bil-mod il-mod bnejnija u dejjem ġbarna l-flus għal-komunitajiet differenti. U għalinna li wieħed għadu jistajati lotjiet tiegħu b'risq Puttinu Cares permezz tar-Revolut fuq 7949 1300.